huwa inaċċettabbli li se tibda sena forensi oħra u Għawdex għadu mingħajr bini alternattiv li jista' jservi bħala l-qorti ta' Għawdex sabiex l-Awċin ikollhom servizz aktar effiċjenti. Dan kien il-messaġġ ewlieni fi stqarrija maħruġa mill-Kamra tal-Avukati ta' Għawdex fejn urew id-dispjaċir tagħhom li għadha ma nstabet l-ebda soluzzjoni għal problema tan-nuqqas ta' spazju fil-bini tal-qorti. Dan apparti li ma nstabet l-ebda soluzzjoni għan-nuqqas ta' aċċessibilità għall-anzjani u persuni b'diżabilità. Fl-istqarrija Avukati Għawdex spjegaw kif matul is-snin saru diversi proposti għal sit alternattiv għal bini tal-qorti f'Għawdex u anke inħarġu permessi mill-awtorità tal-ippjanar bi spiża kbira għal pubbliku imma l-ebda proposta qatt ma ġiet imwettqa għal xi raġuni jew oħra. Fakru wkoll li f'Jannar tas-sena li għaddiet l-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qorti għamlet ukoll sejħa għal proposti sabiex jiġi identifikat post alternattiv għal qorti ta' Għawdex imma ħadd ma jaf ġara u jidher li ma ġiex identifikat xi sit partikolari li jista' jaqdi l-funzjoni ta' binja tal-qorti. Fl-istqarrija Avukati Għawdex urew dispjaċir illi sit f'post ċentrali fir-Raba ta' Għawdex li kien ġie identifikat għal bini tal-qorti f'Għawdex issa ser jiġi żviluppat biss bħala parkeġġ. Dan meta l-proposta oriġinali kienet ukoll tinkludi faċilitajiet estensivi ta' parkeġġ. Għaldaqstant Avukati Għawdex qed jinsistu sabiex l-awtoritajiet konċernati finalment jieħdu id-deċiżjonijiet opportuni mingħajr aktar dewmien sabiex ikun identifikat sit idonju u jatwaw il-proġett b'timeframes konkreti. Dan is-sit alternattiv għal qorti ta' Għawdex ilha weda għal snin sħaħ bil-gvern jidher li s-sena wara l-oħra qed ikompli abbanduna din il-weda.